Attività fl-Esplora l-Kalkara fis-26 u 27 ta' April sa tagħti ċans lil pubbliku jkun qrib l-annimali fosthom dawk eżotiċi. Id-direttur tal-Esplora James Catania qal li l-attività Pose and Close se tħallat ix-xjenza mad-divertiment. Ħajkun hawn anke 20 kollaboratur differenti fid-dinja tal-annimali lokali, ġifieri ħajkun hawn ponies, fniek, ħut, tjur, rettili, lizards, ġifieri annimali eżotiċi. Ħajkun hawn letteralment għexieren jekk mhux viċin il-miet ta' annimali, ġifieri letteralment ħandawru l-Esplora fl-Arka ta' Noe. Il-pubbliku mistieden imur l-Esplora għall-ewwel darba bl-annimali tiegħu. Fundament li jkunu kwieti u bravi jistgħu jiġu magħhom għall-ewwel darba l-Esplora ħadd inftaħ il-bibien għall-annimali kollha. Għall-attività fl-Esplora inġibu fost l-oħrajn srib, tegus u makaw. Kwieti daw l-annimali wkoll. Le, huma storbi ma jagħmlux, imma palissa drawna l-jenna, ġifieri mhumiex aggressivi, mhux ħajattakkak għal xejn, periklu m'hemmx ta' valenu laqas mis-sriep għax mhumiex velenużi. L-unika ħaġa tittoqgħod attent ovvjament ma jkollokx idejk briħa ta' ikel. Is-soltu toqgħod tgħid wow x'intara l-kuluri jgħidu. Titkellem. Ħafna titkellem, ħafna. Sa jik tgħid tant kemm taqbad konverzazzjoni sħiħ twal magħha. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo qal li din l-attività ġib flimkien ix-xjenza u l-ħajja ta' kuljum. Qal li din mhix sempliċement avventura li wliedna jieħdu fl-Esplora, imma fissira bħala pedament edukattiv li bih it-tfal jitalmu aktar u jiġu konxji dwar it-tifsira tal-bidla fil-klima, l-biodiversità, l-ekoloġija u l-benesseri tal-annimali tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ qed iċerkaw l-innovazzjoni Kita Zopparditanti qal li din l-attività turi l-imħabba u dedikazzjoni li għandu jkollna lejn l-annimali. L-attivitajiet sa jsiru bejn l-10 ta' filgħodu u l-5 ta' flaxija.